Imġeddet għal 3 snin oħra ftehim li bih il-Ministeru għall-Politika Soċjali u d-Drittijiet tat-Tfal qiegħed isostni ħidmet laqda mhux governattiva SOS Malta li topera kellimni.com b'servizzi ta' chat online 24 siegħa kuljum. Il-kap ta' SOS Malta Graziella Schiavone spjegat li kellimni.com jopera fuq 4 pilastri fosthom is-servizz anonimu online bil-persuna li għandha bżonn għajnuna f'kuntatt mal-professjonisti ta' SOS Malta. Qalet idonu għal-bidu tal-għajnuna għaliex minn hawnhekk kemm il-darba meħtieġ jiġu riferuti għal servizzi fil-komunità jew servizzi offruti minn SOS Malta stess. Servizz tagħna stess li huwa counseling, il-counseling jista' jsir kemm online kif ukoll in person fl-uffiċċju tagħna tat-terapija u hemmhekk aħna nagħtuhom bejn 10 u 12 il-sezzjoni ta' counseling. Din nofru wkoll family therapy. Servizzi ieħor li ta' taħt kellimni.com huma gruppi terapeutiċi fejn hemmhekk aħna naqbdu tema partikolari li tista' tkun minn ansjetà, depressjoni, IVF, kellna sezzjonijiet fuq l-IVF ukoll fejn aħna niġbru numru ta' parteċipanti mhux aktar minn 10, dan il-grupp ikun faċilitat minn counselor u hemmhekk jiġi diskuss din it-tema f'ambitu ta' grupp. Graziella Schiavone esprimiet il-fjemma li ftehimiet bħal dawn jagħtu serħan il-moħħ lill-amministrazzjoni biex tkompli tinvesti f'aktar professjonisti u servizzi bla ħlas. Il-Ministru għall-Politika Soċjali Michael Falzon qal dan huwa wieħed minn 37 ftehim li għandu l-Ministeru ma' 25 entità li jaħdmu fil-qasam soċjali. Dr. Falzon qal li l-budget għal dawn il-ftehimiet reġa' żdied u għal din is-sena se jlaħħaq kważi 15 miljun u 400,000 euro.